lill-banda tal-Korp tal-Pulizija lilkom hawn. Grazzi tal-lum naqgħu magħna, anke lilkom li qegħdin hawn waqaftu magħna biex nuru li ovvjament l-ebda persuna m'għandha tibqa' sofri d-dar fis-skiet. Min iħobb ma jweġġax. U dak huwa l-slogan tagħna li llum qed naslu fit-tmiemu ta' dawn is-16 jum ta' btiżviżmu li aħna l-entitajiet kollha li naħdmu kemm NGOs u kemm anki l-istat fejn tidħol il-vjolenza domestika li m'għandix ġeneru, it-tfal, in-nisa, l-irġiel, forsi jiena nirrappreżenta u wiċċi sinonimu ma' shelters tan-nisa u tfal dar Merħba Bik li ovvjament qed norganizzaw din il-mixxa llum flimkien ma' NGOs oħra. Imma aħna kollha dinaw biex ngħidu le ħadd ma jixraq li jiġi vjolentat, le ħadd ma jixraq li jibqa' jibatu fid-dar tiegħu fejn suppost id-dar għalina mija xejn ħlief imħabba.